L-esperti tal-fiżika medika issa huma rikonoxxuti bħala professjonisti speċjalizzati f'kategorija għalihom hekk kif ħidma tal-UHM Voice of the Workers waslet biex ikun iffirmat ftehim kollettiv, speċifikament għalihom. Illum għandhom klassi li appartjenu għaliha. Xi jfisser li jkollok klassi? Jfisser li jkollok struttura, li apparti li jkollok struttura jkollok career progression. Importanti li dawn in-nies li jkomplu jispeċjalizzaw li jagħmlu ħafna sagrifiċċji biex jispeċjalizzaw li aħna nimmotivawhom billi ntuhom l-istruttura kif ikunu jistgħu jimirħu u jsibu l-milja tagħhom bħala professjonisti. U naħseb dak is-sodisfazzjon tal-UHM Voice of the Workers dal-għodu li lil din il-klassi tagħta il-perkors kif tista' tkompli tiżviluppa. Professjonisti mediċi bħal dawn huma vitali għaliex l-esperti tal-fiżika medika huma xjentisti speċifiċi li jassiguraw l-użu effettiv, sigur u effiċjenti tal-apparat mediku u li kemm jista' jkun jitnaqqas ir-riskju mir-radjazzjoni fuq il-pazjenti.